Xiren ta' persuni pakkjaw il-kolleġjata Bażilika u protoparroċċa ta' San Pawl fir-Rabat biex jagħtu l-aħħar tislima lil Alfred Sharples, li kien l-ewwel Sindku Nazzjonalista fir-Rabat. Sharples kien figura ċivika Maltija dedikata, edukatur u li ħajtu kienet ikkaratterizzata mis-servizz lejn raħal twelidu, ir-Rabat u s-soċjetà Maltija. Fil-fatt fil-qudiesa konċelebrata mill-Patri Dominikan Father Regat, Sharples kien deskritt bħala nisrani li għex ħajtu bimħabba u dedikazzjoni kbira lejn dawk ta' madwaru. Alfred Sharples twilet fl-ewwel ta' frar fl-1941 u miet fl-età ta' 85 sena, fejn ħalla warajh legat b'saħħtu ta' servizz pubbliku u spiritwali. Huwa kien miżewweġ il-Carmen Sharples u flimkien kellhom 5 tfal. Sharples kien l-ewwel Sindku tar-Rabat fejn serva mill-bidu tas-sistema tal-Kunsilli Lokali f'Malta fl-1994 sas-sena 2000. Matul il-mandat tiegħu huwa lesta l-pedamenti għall-amministrazzjoni moderna tal-lokalità. L-interess akademiku personali tiegħu fil-benessri soċjali kien jidher ċar fil-ħidma ċivika tiegħu, b'mod partikolari fl-isforzi tiegħu biex itejjeb l-aċċessibilità strutturali għall-anzjani u l-persuni b'diżabilità fiż-żoni pedonali u l-bini storiku tar-Rabat, il-Baħrija u l-Imtarfa. Sharples kien għalliem u edukatur passjonat. Id-dedikazzjoni tiegħu lejn il-komunità kienet maquda b'mod qawwi mal-fidi Kattolika tiegħu. L-eks Sindku Nazzjonalista se jibqa' mfakkar bħala pionir pubbliku, pilastru fundamentali fil-komunità rabtija u edukatur ġentili illi serva l-pajjiżu b'integrità sħiħa. Iċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja tiegħu ngħatat bidu mill-Knisja ta' San Franġisk permezz ta' korteo li anke wassal għal quddiem il-Knisja Lokali tar-Rabat. It-tebut kien akkumpanjat miż-żewġ banet rabtin. Preżenti għall-funeral kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Burch, akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello.